Il-Kabinett approva l-użu taċ-ċertifikat tal-vaċin biex jintuża f'attivitajiet limitati li se jkunu jistgħu jsiru fi żmien li ġej. Dan żvelaħ id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn meta kienet jitkellem fil-programm Extra preżentat minn Xavier Balzan. Jkun imlaqqam ħa ż-żewġ dożi u għaddu 15 il-ġurnata u għandu ċertifikat li jista' inniżlu mod online kif issa nkunu qegħdin nillanċjaw. Ikun jista' jattendi ċertu attivitajiet limitati u nibdew bil-mod u nżid. U dejjem importanti kull pass li nagħmlu ħalli naraw jekk għandniex bżonn immorru lura jew nistax nagħmlu pass ieħor. Id-Deputat Prim Ministru qal ukoll minn xahar u ftit ieħor it-tfal ta' bejn 12 u 15-il sena se jibdew jirċievu stedina biex jitlaqmu kontra l-COVID-19. Dan se jsir f'forma ta' stedina flok reġistrazzjoni għaliex il-persuni in kwistjoni msejħa biex jieħdu t-tilqima huma tfal. U allura tfal ta' bejn 12 u 15-il sena lejn l-aħħar ta' Ġunju. Bidu ta' Lulju ħajibdu jirċievu invit id-dar bil-ħin u bid-data tal-ewwel u bil-ħin u bid-data u l-post fejn jieħdu t-tilqima. Chris Fearn saħaq li t-tilqim isalva l-ħajjiet u llum is-sitwazzjoni hija li l-isptarijiet huma prattikament vojta mill-pazjenti bil-COVID-19. Għalli anke fl-aktar kategorija żagħżugħa jiġifieri t-tilqim ta' dawk minn 16 sena l fuq diġà tlaqmu iżjed minn nofshom. Chris Fearn kien mistoqsi wkoll dwar l-attivitajiet tal-massa u appella għal kawtela, iżda saħaq li ma jfissirx li pajjiżna mhux iħares lejn iżjed relaxx. Hawnhekk aċċenna li diġà tħabbru n-numru ta' miżuri li se jitneħħu fosthom fuq l-ilbis tal-maskri għal persuni mlaqma kompletament u qal li kull pass irid jiġi analizzat. Sakemm għad hemm il-pandemija madwar id-dinja, speċjalment għax jistgħu joħorġu l-varjanti, irridu dejjem inżommu element ta' kawtela. Ma jfissirx illi ma nkomplux inneħħu miżuri bil-mod u hekk ħankomplu nagħmlu.